Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil matul il-ġurnata tal-erba' kellu sensiela tal-laqgħat fi Brussell anke brabta mal-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li se jsir f'Malta f'Marzu li ġej. Fost il-laqgħat li kellu Simon Busuttil iltaqa' ma' Joseph Daul, il-President tal-Partit Popolari Ewropew, ma' Manfred Weber, iċ-Chairman tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew, kif ukoll mal-President il-ġdid tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani. Tajani inħatar President tal-Parlament Ewropew il-ġimgħa li għaddiet. Fit-tmiem il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li kien ta' onuru pjaċira lih li ltaqa' ma' ħabib antik ta' Malta u tal-Partit Nazzjonalista. Tajani fil-fatt żar Malta diversi drabi u jaf sewx qed jiġri f'Malta. Simon Busuttil qal li kien fost l-ewwel mexxejja ta' parti mill-Partit Popolari Ewropew li ltaqa' ma' Tajani bħala President ġdid tal-Parlament Ewropew. Tenna li l-Partit Nazzjonalista jaqsam l-istess ħsibijiet ta' Tajani li jressaq l-Ewropa eqreb lejn iċ-ċittadin b'mod speċjali f'temi li jinteressaw in-nies pas-sigurtà, l-immigrazzjoni u l-korruzzjoni. F'dawn il-laqgħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien akkumpanjat mill-kap tad-delegazzjoni Maltija fil-Parlament Ewropew David Casa.